Lill-poplu ta' l-Ingilterra inti qiegħed tappellalu sabiex jivvota favur sħubija, sabiex jibqa' fi sħubija. Sa inti kont ukoll fuq quddiem tikkampanja biex Malta ma tissaħibx. U jiena ġibt miegħi hawnhekk il-kopji ta' dak li kont tajt inti, tiftakar? Sewa. U dak li qiegħed tajt issa. Sewa. Li ma Joseph Muscat nemnu minn da? Huwa bniedem li evolvi u dak il-bniedem li jibqa' iwabbes rasu huwa il-persuna li tirrikonoxxi li dikinhar ma kontx fuq in-naħa tajba ta' l-istorja. Iva. Jien Rikonoxxi di għall-inqas. ktibt li kelli nikteb qed id-deċiżjoni ta' Malta li tidħol fl-Unjoni Ewropea kienet l-aħjar deċiżjoni. Il-bniedem li webbes rasu huwa bniedem li ma tistax tafdaħ ħafna. Il-bniedem li evolvi fil-bidejat tiegħu kif evolvejt pereżempju fuq il-kwistjoni tal-Unjoni Ċivili. Kont żbaljat, Prim Ministru. Llum qiegħed tirrikonoxxi għall-inqas li kont żbaljat. Naqblu? Ma naqblux laqqas fuq di. Jien li naqbel ma dak li ktibt. Jien qed id-deċiżjoni ta' Malta li tidħol fl-Unjoni Ewropea kienet l-aħjar deċiżjoni, illum il-ġurnata din nirrikonoxxija u naħseb li bħala poplu s-sabiħ huwa li nimxu l-qudiem u s-sabiħ huwa li minn dakinhar il-qudiem kull elezzjoni li kien hemm biex, pereżempju, kien hemm rappreżentanti Maltin fil-Parlament Ewropew. Li kien għalih Prim Ministru da m'għandna xejn minnu. L għandna fondi, l għandna Unjoni Ewropea, l għandna Parlament Ewropew. Rebaħa il-Partit Laburista.